Fadal 21,500 dokument tal-vot li għadu ma nġabarx mill-elettorat, hekk kif spiċċa l-ġbir tal-voti mill-assess tal-Pulizija. It-tnejn filgħodu beda l-ġbir tad-dokumenti tal-vot minn Naxxar Trade Fairgrounds u minn Rabat Għawdex. L-aktar distret li fih għadhom ma nġabrux voti u 12 il-distret b'total ta' 3400 dokument tal-vot li għadhom ma nġabrux, segwit mit 13 il-distret bi 3300 vot u l-10 distret b'2400 dokument tal-vot. Il-kap tal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista Lewis Gatt ħeġġeġ lin-nies li għadhom ma ġabrux il-vot biex jagħmlu dan tul dawn l-4 ijiem. Għaldaqstant dawk reġistrati Malta għandhom jiġbru d-dokument tal-votazzjoni tagħhom mill-uffiċina tal-Kummissjoni ġewwa Naxxar Trade Fairgrounds bejn 8 ta' filgħodu s-sija u bejn 3 u 9 ta' billejl. L-aħħar ġurnata tkun il-ħamis u l-aħħar ħin jistgħu jinġabru sil-ħamis f'nofs il-lejl. Sintendi dawk reġistrati Għawdex jistgħu jiġbru wkoll id-dokument tal-votazzjoni tagħhom mill-uffiċċju tar-Rabat Għawdex li huwa l-uffiċċju tal-Kummissjoni Elettorali, l-istess ħinijiet. Hemm faċilità wkoll sabiex dawk il-Maltin li huma reġistrati fuq Għawdex huma jixtiequ jiġbruh mill-uffiċini tan-Naxxar jistgħu jibagħtu email fuq maltagozo.electoral@gov.mt. Nhar it-tlieta 22 ta' Marzu se tkun ġurnata oħra ta' votazzjoni bejn is-7 ta' filgħodu u l-10 ta' billejl. It-tlieta ħajkun il-votazzjonijiet tal-Assistant Electoral Commissioners u tal-Korp tal-Pulizija. B'kollox hemm madwar 6700 ruħ, 6700 persuna ħajkun qed jivvutaw ġewwa Naxxar Trade Fairgrounds u dawk reġistrati Għawdex ħajkunu qed jivvutaw ġewwa l-farm sperimentali Għawdex. Il-ħamis imbagħad issir il-votazzjoni fl-isptarijiet l-Isptar Mater Dei, Kerin Grek, Monte Carmelo u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Dawk li sa nhar it-tnejn 21 ta' Marzu fis-6 ta' filgħaxija ikunu għadhom pazjenti f'wieħed minn dawn l-isptarijiet iridu jivvutaw fl-istess sptarijiet nhar il-ħamis 24 ta' Marzu bejn is-7 ta' filgħodu u l-10 ta' filgħaxija. Iva pazjent li nhar it-tnejn flaxija huwa pazjent ġewwa Mater Dei u jiġi discharge it-tlieta jew l-erba' dak l-istess irid jimmur jivvota ġewwa l-isptar. Għal aktar informazzjoni wieħed għandu jagħmel kuntatt mal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista fuq 2090 1531 jew 2090 1528.